Mhux ta' bxejn li infermieri Maltin qed jitilqu mill-professjoni bl-infermieri barranin jaħdulhom posthom. Kienet din id-dikjarazzjoni xokkanti li waslet mingħand il-Union tal-Infermieri l-Qiebel fi stqarrija li żvelat kif il-Ministru tas-Saħħa Ġotje Nabela sikket lill-Union u anke ċaħħat lill-infermieri mill-vacation leave permezz ta' digriet tal-qorti. Skont l-MUMN fl-Isptar Mater Dei, l-isptarijiet Maltin u Awċin u anke ċentri tas-saħħa madwar pajjiżna teżisti regola tal-20%, miżura li tirregola n-numru ta' ħaddiema li jistgħu jieħdu l-lif fl-imkien skont il-ward. Minkejja din ir-regola, it-tmexxija ta' Mater Dei għażlet illi fil-Cat Suite infermier wieħed biss ikun jista' jieħu l-lif filwaqt li l-kumplament iridu jsibu infermier ieħor sabiex jidħol minn flokhom u ġala darba dawn ma jistgħux isibu replacement ikollhom jidħlu huma. Skont l-istqarrija sa xarejn ilu s-sitwazzjoni kienet kompletament differenti minn din, hekk kif kienu tnejn l-infermieri li setgħu jieħdu l-lif mingħajr ma jsibu min jidħol minn flokhom. B'din il-prattika tirriżulta fix-xogħol normali tal-Cat Suite. Iżda l-management mingħajr spjegazzjoni ta' xejn iddeċieda li jippermetti infermier wieħed jieħu lif u li t-tien infermier irid isib min ibidlu. L-MUMN kienet resqet ilment dwar dan u l-management kien assigura lill-Union li r-regola tal-20% se tkun fis-seħħ fl-iqsar żmien possibbli. Iżda dan baqa' ma seħħx. Kien għalhekk illi ġimgħa ilu l-MUMN iddikjarat tilwima formali mingħajr ebda direttivi biex il-management ikollu l-ħin jieħu azzjoni. L-MUMN spjegat li d-deċiżjoni tal-management tħalli aktar minn 1500 siegħa ta' vacation leave li ma jistgħux jieħdu l-infermieri. Kien propju s-Sibt 29 ta' Novembru l-MUMN irċevit email mingħand id-direttur tal-infermieri li s-sitwazzjoni ġiet riżolta. Iżda l-Ministru Ġotje Nabela għadda minn fuq id-direttur u ħarriedni fidejh meta ħall Union il-qorti fejn permezz ta' digriet irrestrinġa lill-Union milli tieħu azzjoni industrijali minħabba r-realtà tal-infermieri u minkejja li l-infermieri qed jittieħdilhom id-dritt fundamentali tagħhom li jkollhom il-vacation leave, il-Ministru responsabbli permezz tal-qorti kompla jnaqqar id-drittijiet tal-infermieri u anke jsikket lill-Union milli titkellem. Bl-MUMN semmi kif l-ironija hi li fil-waqt li l-Ministru tas-Saħħa u anke l-Management tal-Isptar qed jippreparaw sabiex igawdu l-lif tagħhom mal-familja, l-infermieri tal-Cat Suite permezz ta' ordni tal-qorti ma jistgħux jieħdu l-lif kif mistħoq. Bil-prijoritajiet tal-Ministru u l-Management ikunu li jieħdu ritratti mal-infermieri fuq Facebook.